Min jgħix mażonet fil-pjan terran jista' jinstalla l-pannelli tax-xemx fuq il-bejt anki f'każ li m'għandux aċċess għall-bejt. Din hija waħda mill-bidli li daħlet fis-seħħ riżultat ta' emendi ġodda dwar regolamenti tal-elettriku kif spjega ċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Enemalta Rajn Fava. Ħajkollu l-aċċess għall-bejt. Tajjeb bħala mażonet dan ikun jista' jinstalla il-pannelli solari fuq il-bejt jekk dejjem għandu l-kuntratt tiegħu li jista' jagħmel dan. L-Inġinier Fava qal li l-emendi jirriflettu wkoll realtà li żdiedu bil-bosta l-appliances fir-residenzi illi jaħdmu bid-dawl u mhux bil-gass. Dawn l-induction ovens ukoll biċċa kbira jaħdmu fuq triphase u rajna li ħassejna l-bżonn illi apparti is-single phase tal-40 amp u triphase ta' 60 amp issa tindaħlu servi ġdid, ankun qed indaħlu servi ġdid ta' 40 amp triphase biex ikun ukoll jista' jintuża minn dawn l-appartamenti jew mezzonezz jew djar anke żgħar. Saru wkoll emendi għall-użu tas-salvavita sabiex titjib is-sigurtà f'binijiet residenzjali u kummerċjali. L-Inġinier Fava spjega wkoll li bil-bidliet li saru l-OVR jista' jiġi installat fl-appartamenti minflok fil-komun sabiex ikun iktar prattiku għar-residenti. L-OVR huwa wkoll fis-seħħ ħalli jekk jaqbeż il-voltaġġ iktar minn 10% tal-voltaġġ li tkun qed tagħti li qed tikkonsma, dan ikun qed jagħti protezzjoni lill-appliances li jkollok ġewwa id-dar tiegħek. L-emendi jaħsbu wkoll għaż-żieda fil-karozzi elettriċi. Dik is-substation nkunu qed nawmentaw, nkunu qed inżidula aħna jkollna capacity available illi jekk inti jkun hemm charging stations anke ta' dawn il-vetturi elettriċi, naturalment dik id-domanda tkun tista' tingħata b'mod tajjeb. Dawn l-emendi u oħrajn li daħlu fis-seħħ ukoll bis-sem tar-regolatur għas-servizz tal-enerġija u l-ilma huma maħsuba sabiex iġeddu l-infrastruttura tal-enerġija ħtiġijiet ġodda illi għandu l-pajjiż speċjalment tal-użu l-enerġija mix-xemx u l-karozzi elettriċi.